Grupp ta' żgħażagħ naqdu flimkien biex jibdew kumpaniji żgħar u eventwalment ibieħu l-prodotti tagħhom fid-daħla tal-belt. Din l-attività saret minn J.A. Malta Foundation biex tgħallem lill-istudenti ta' bejn is-16 u 17-il sena kif jibdew negozju tagħhom u l-aħjar mod biex ibieħu l-prodotti li jkunu ħolqu. Kollox kien hemm 18-il kumpanija bi 18-il prodott li kienu għall-beħ lil dawk kollha li żaru l-istends. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Matthew Caruana spjegalna li din l-attività għandha lan li tagħti l-opportunità lil grupp ta' żgħażagħ biex jifhmu aħjar kif kumpanija taħdem fil-ħajja ta' kuljum. Dija l-ewwel esperjenza tagħhom li jintaqgħu man-nies, ikellmuhom dwar il-prodotti li żviluppaw huma totalment min-naħa tagħhom u jkunu jistgħu jbigħuh u jispjegaw il-benefiċċji tal-prodotti tagħhom. Allura din hija attività li norganizzaw ta' kull sena biex bekk nagħtu l-istudenti dik l-opportunità li aħna nemmnu li kull student għandu jgħaddi minnha ħalli atleast ikollu esperjenza waħda ta' intrapriża fil-ħajja akademika tiegħu. Dan il-programm ħaseb biex jagħti lil dawn l-istudenti ċans li joħolqu idejja n-negozju tagħhom, jaħsbu l-aħjar mod biex jiġbdu lil konsumatur lejn il-prodott tagħhom u fl-aħħar mill-aħħar jbieħu l-prodott li jkunu ħolqu. L-istudenti jieħdu ħafna tagħlim għax il-programm huwa matul ta' sena, jiġri fih jitgħallmu ħafna dwar l-intrapriża, l-accounts, sales, marketing, ġiri nikkaverjaw ħafna suġġetti li apparti dak li jitalmu l-iskola jkunu qed ipoġġuh fil-prattika. U dik hija l-filosofija tagħna, learning by doing. J.A. Malta ilhom itellgħu din l-attività l-aħħar 30 sena tant li saret xi ħaġa annwali. L-istudenti barra li jkollhom l-opportunità li jbieħu l-prodotti tagħhom jipparteċipaw f'kompetizzjoni tal-aqwa prodott. Bir-rebbieħa jkollhom iċ-ċans li jipparteċipaw f'attività internazzjonali fil-Latvja.